Anzjana ta' 70 sena mill-Belt tista' tgħodda b'waħda wara li ġiet salvata minn kuntistabli tal-pulizija meta l-appartament ta' taħta nħakem minn nirien kbar. Kien kmieni dalgħodu għal ħabta tas-sitta li appartament li jinsab fin-nofs ta' binja fi strada stretta fil-Belt inħakem minn nirien qawwija ħafna. Persuni fiż-żona li nutaw itħaħen kbar ikkawżati minn nirien irrapportaw lill-pulizija li marru fuq il-post mill-ewwel. Kien pulizija li mal-wasla tiegħu daħal fil-blokka tal-appartamenti sabiex jara jekk kienx hemm persuni maqbuda. Kien propju dak il-ħin li l-anzjana ta' 70 sena li kienet tinsab fl-appartament ta' fuq dak li kien maħkum minn nirien bdiet twerżaq u tajjat u ssejjaħ għall-għajnuna hekk kif itħaħem bdew jitilgħu għall-appartament tagħha. Il-pulizija għalilha biex titla' fuq il-bejt tal-appartamenti sabiex tevita itħaħen iżda waħedha ma felħitx titla'. Kien dak il-ħin li l-pulizija kien pront u tela għal ħdejja u blajnuna tiegħu telgħu it-tnejn għal fuq il-bejt tal-blokka. Min hemm għena taqbes għal fuq bejt ieħor sabiex jevitaw iż-żona milquta fejn setgħu jinżlu għal post aktar sigur. Residenti li kienu fl-appartament ta' taħt dak li nħakem minn nirien ġew evakwati. Fuq il-post issejħu membri mill-Protezzjoni Ċivili li b'ħidma kawta kontrollaw in-nirien. L-anzjana ttieħdet l-isptar Mater Dei fejn ngħatat il-kura neċessarja wara l-beled xi tħaħen. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali u nħattru diversi esperti biex jassistu fl-investigazzjoni. Intant f'każ separat li seħ dalgħodu, xarabank inħakmet minn nirien wara li x-xufier ipprova jixel il-vettura dan bil-konsegwenza li ħareġ ammont kbir ta' duħan. Fortunatament ħadd ma ndarab f'dan l-inċident, hekk kif is-sewwieq ħareġ mix-xarabank u ħadd ħliefu ma kien rikeb fiha.